Ġimgħa kbira u mhux, iż-żaq trid tintela xorta. Għalkemm suppost jum ta' sagrifiċċju wara ma naħsbux li kulħadd kiel xi kisra ħobs. Bir-restoranti huma ħafna dawk li fiċċew il-ħut, sinjal ta' sawma għal dawk li forsi l-favorita tagħhom xi biċċa laħam ta' 300 gramma. F'restorant Fruity Line tkellimna ma' kok li fissrilna kif l-aħħar jiem ikun fittex iktar mis-soltu li jkollu għażla qawwija ta' ħut frisk u saħansitra frott tal-baħar. Għax li l-Maltin drom u jaf eżatt xi jkunu qed ifittxu. Xorta nis li ktar li jiklu waħut bħallum. Ifimni stil jista' jkollok dak il-wieħed l-ewwel hemm, imma l-iktar ħut ħajjiklu. U fil-waqt li bħal dejjem min ikun qed iservi jrid jaqdi x-xewqa tal-klijent jitbissem ftit meta ngħidulu jekk jinnutax jekk in-nies jagħmlu s-sagrifiċċju. Ma narajx sagrifiċċju. Tikol xi jikla kif naqbad ngħidlek xi biċċa laħam isappett, dak sagrifiċċju mhux tikol xi plat gambli minn daw ta' Malta l-ħomor. Iltqajna ma' koppja li għalihom din il-ġurnata hija appuntament annwali għal klaħut tajba. Li aħna niġu lunch, kull ġimgħa kbira, u niklu klaħut tajba. Ma llum suppost naqra element ta' sagrifiċċju jew. Samu mhux qed nieħu laħam, qed nieħu ħut. Il-kuxjenza tiegħek ħad tkun nadifa llejla. Safja.